F'dawn il-jumejn ma qatet xejn il-ħidma mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili u l-Pulizija li kienu msejħa biex jassistu f'diversi żoni li ntlaqtu mill-maltemp kemm f'Malta kif ukoll Għawdex. Dan hekk kif numru ta' lokalitajiet ġarbu ħsarat wara li nħakmu mill-maltempa ta' Helios li ġabet magħha riħ qawwi u ammont sostanzjali ta' xita. Fl-irdum ta' Popaj Village il-maltemp wassal biex waqgħet blata fuq waħda mill-istrutturi tal-villaġġ fejn meta l-kumpless kien magħluq. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident u l-operaturi qalu li jiżguraw li ż-żona tkun sigura qabel il-kumpless jinfetaħ mill-ġdid. Fajntu fiha t-torri tal-Askaris li kien mibni 386 sena ilu ġarrab ukoll ħsarat tant li ċedit parzjalment parti mill-istruttura kaġun tar-riħ qawwi li ħakem l-inħawi. Il-membri tal-Protezzjoni Ċivili ġew informati u l-ħsara li saret li t-torri għadha trid tiġi determinata. Sitwazzjoni simili anke fin-naħa tal-port fejn binjiet storiċi ġarbu ħsarat. L-Assoċjazzjoni Wirt il-Karkara spjegat li tinsab diżappuntata lil karbit li għamlet lill-awtoritajiet dwar il-perikli imminenti fiż-żona ta' Begi waqgħu fuq id-nejn torox. Il-maltemp wassal biex ċedit parti mill-peniżola ta' Begi u li fuqha jistrieħ dak li kien l-ispar navali tal-Karkara. Għawdex ukoll intlaqtet sew mill-maltemp kiefer hekk kif iġġarraf ħajt li jmiss mad-daħla tal-fost taċ-Ċittadella filwaqt li waqgħu xi ħitan tas-sejjeħ fil-madwar. Fl-istess maltempata t-terminal tal-Fast Ferry fil-Belt Valletta ġarrab ħsarat sostanzjali. Persuni li tkellmu magħna spjegawna kif il-post mhux biss-sereq kollu ilma iżda s-siġġijiet u l-bankijiet fost affarijiet oħra li kienu jinsabu fit-terminal tkaxkru kollha mal-mewġ. Dan it-terminal kien ġie inawgurat daqs sena u nofs ilu u filwaqt li l-ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni bdew inattfu l-ħsarat li ħalla l-maltemp u mistenni li l-Gżejjer Maltin jibqgħu jinħakmu minn riħ qawwi matul il-lejl li ġej għalkemm il-maltempa ta' Helios issa bdiet mixja lejn il-Libja.